Lodwa tajba għakom lura l-programm ieħor Malti Kulturali fejn dis-sena qed nesplore ftit żgħira il-flora u l-fawna Maltija. Illum se nitkellmu ftit żgħira fuq il-kelb tal-fenek, suġġett vera affaxxinanti ma' Corinne Ċirja. Corinne, kif inti l-ewwel nett? Tajba ħafna, grazzi tal-istedina. Mela nibdew ftit żgħir bil-mistoqsijiet? Mela le? Mela, għal xi hemm nies, inkluż inti stess, li daqshekk attrati lejn il-kelb tal-fenek, x'inhu s-seħħer l-uniku tagħhom? Mela, ara, jiena bdejt nieħu interess f'dan il-kelb partikolari l-ewwel ħaġa għaliex kelli ħabiba tiegħi personali u bdiet ittella ritratti tal-kelb tagħha li hu kelb tal-fenek. Missiera u bidwi u daw il-klib kienu ilhom fil-familja tagħhom snin. Per eżempju, jiena mill-Mellieħa dal-kelb, il-kelb tagħha il-missiera mill-Bidnija. U kienu ħbieb ma' bdiewa oħra mill-Imġar, mill-Mellieħa u ta' spiss kienu jlaqqaw il-klib tal-fenek u ġieli jagħmlu bejniethom insomma. U meta bdejt nara l-kelb tagħha bdejt ngħid kemm hu kelb sabiħ, kemm jidher dħuli u għandu l-istess kulur bħal ħamrija ħamra ta' Malta. U mbagħad insertajt rajt ukoll feature fuq daw il-klib Pharaoh Hounds tal-Eġittu. U għat l-allu ballu kemm jixxiebħu sakemm irrealizzajt li dawn huma discendenti tagħhom fir-realtà il-klieb tal-fenek dawk il-Pharaoh Hounds li jaraw eżatt, eżatt. Sakemm intqajt magħha u veru ħadd pjaċir x'inrajt dan il-kelb, veru kelb gustus, ħelu, dħuli u veru qisu tipiku Malti. Meta tarah tajt istra kemmu magħmul għal l-ambjent Malti. U vera storja interessanti ġifieri wara anke fl-istorja u x'ma nafx. U jekk persuna titħajjar biex trabbi kelb tal-fenek, x'informazzjoni hija kruċjali biex sabiex tkun taf minn qabel? Mela, ara, mill-esperjenza tiegħi huma klieb li kapaċi jaddattaw ħafna biex jgħixu fid-djar. Mela, l-ewwel ħaġa ma jwaqgħux suf, għandi esperjenza personali għaliex jiena kelli klieb oħra u għandi klieb oħra kelba oħra u ninduna li ma twaqqas suf, ma jagħmlux riħa lanqas, m'għandhomx ir-riħa ta' fin dak id-dog smell. Plus li jaddattaw ħafna jekk inti dderrihom rutina bħal kull kelb ieħor jittrejnjaw ruhom daqs li kieku kelb ieħor. Però huma klieb li l-eżerċizzju tagħhom iriduh. Aħna ġifieri hux kelb żgħir kelb kbir, aħna dejjem ħanoħorġuhom nippruvaw sija kuljum fejn jistgħu jimirħu u nħallulhom anke ftit ħin off leash. Huma klieb li jħobbu l-kumpanija, huma klieb li jħobbu l-attenzjoni. Iva, li ġifieri dana iva, l-importanti li jkollok ħin għalihom bħal kwalinkwe kelb. Imma mhux veru il-fama tagħhom li dawn huma klieb tal-irtsietet biss, mhux veru. Dak minħabba li fl-antik huma kienu fuq l-irtsietet, hekk kienu jrabbu l-klieb, jistgħu jkunu anke klieb tad-dar. Interessanti ħafna u fil-fatt issa grazzi ta' tweġibiet l-ewwel nett. Issa se naraw feature deskrittiv biex niftu naqra iktar ta' madwar 2 minuti biex niftu iktar fuq is-suġġett tal-kelb tal-fenek dejjem u mbagħad inkomplu fil-mistoqsijiet wara. Ibqgħu magħna. Il-kelb tal-fenek, speċjalment magħruf għall-abilità eċċellenti tiegħu sabiex jikkaxxa l-fnik, iservi rwol importanti ħafna fil-Gżejjer Maltin. Infatti, ġie ddekjarat il-kelb nazzjonali ta' Malta fl-1974 u nħadmet anki munita lira Maltija għalih fl-1977. Id-dera tiegħu hija simili għal ta' hounds oħrajn fil-Mediterran. U għalhekk xi drabi jiġi mfixkla ma' tipi ta' klieb oħra. Huma rqaq u atletiċi, pil qasir adattat għall-istaġuni sħan tal-Mediterran. Kull wieħed minn dawn il-klieb ikollhom il-kulur ta' għajnejhom ambra, eskluż meta jkunu madwar 3 u 4 xhur meta jkunu blu. Għandhom ukoll widnejhom kbar li jinżammu wieqfa meta jkunu attenti. Karatteristika unika li għandu dan il-kelb hija l-abilità li jeħmar meta jkun kuntent jew eċitat. Il-kelb tal-fenek huwa kaċċatur min natura u kapaċi jikkaċċja waħdu kif ukoll fi grupp ta' klieb.
Huwa mhux Saint Hound u laqas Saint Hound, però huwa taħrita għat-tnejn. Huma żgur mhumiex adattati għan-nies għaż-żenin għax huma eżiġenti, jeħtieġu ħafna manutenzjoni meta mqabbla ma' klieb oħra. Għandhom ħafna enerġija li donna qatt ma tispiċċa u bekk għandhom bżonn eżerċizzju għal perjodu twil ta' ħin matul il-ġurnata. Importanti wkoll li dawn il-klieb jeħtieġu ġim toli. Dan huwa minħabba l-prey drive għoli tagħhom. La darba daw jaraw xi ħaġa fil-bogħod, imorru jiġru għaliha bla ma jħarsu lura. Feature tassew interessanti ħafna Ħafna. u anka tista' tara kif għandna l-ewwel il-kulur u żbuħija tagħhom dawn Eżatt. il-klieb. Inkomplu ftit żgħira bil-mistoqsijiet. Bħala kelb, jekk iridu insibu mod kif nistgħu nippromuovu il-kelb tal-fenek b'miżuri effettivi barra minn Malta. X'inhu huma l-aħjar modi biex nagħmlu hekk kieku? L-ewwel ħaġa nħeġġeġ lil Maltin ma jibżawx irrabbu kelb tal-fenek. Għaliex sfortunatament għandhom il-fama li kif għatlek huma klieb tal-irtietet u huma klieb imqarbin. Ma nafx minn fej ġabu din il-fama, u probabbli għax kienu dejjem forsi mrobbijin fuq farm u qatt ma kellhom forsi l-opportunità li jiġu mrobbijin ġod-djar. Imma jiena u sħabi li għandna klieb tal-fenek nistgħu nikkonfermaw li la darba iddaħlu fid-dar tiegħek huwa bħal kull kelb ieħor, jitgħallem u jaddatta jiġifieri għad-dar. Ġifieri l-ewwel tibda minna li ma nibżawx nadottaw daw it-tip ta' klieb. It-tieni ħaġa li noħorġu bihom nieħdu ritratti tagħhom, nixxarjahom fuq is-social media, naħseb tajjeb ukoll li anke l-istazzjon lokali tagħna iġib iktar features fuqhom, anke fuq klieb tal-kaċċa l-oħrajn ta' ġifieri li aħna stess bħala Malta nippromovu dan il-kelb billi għax nemmen li iktar ma jkun hawn informazzjoni, iktar insiru nafu dwarhom daw il-klieb. Jiena llum ġejt minn qalbi hawn imma tistgħu anke tintervistawni soħra dwar il-klieb tal-fenek ħalli ma jkollkomx l-opinjoni tiegħi biss. Jekk tridu nhar is-sibt għandna narġgħu nintaqgħu ta' qali u ħajkonna mħallaqgħu il-klieb tal-fenek fil-picnic park u min irid jista' jiġi u anke jarhom daw il-klieb. U jidru bħala klieb vera jilagħbu vera jħobbu. Ħafna tajbin ukoll ma' tfal. Ħelwin ħafna. U għaliex huwa importanti li l-kelb tal-fenek jiġi mħares kemm lokalment u internazzjonalment inkomplu ftit żgħira? Bħal kull ħaġa oħra li ta' Malta, daw adattaw għall-klima tagħna. Huma jissejħu kelb tal-fenek għax fl-antik kienu jintużaw għal kaċċa tal-fenek. U l-klieb tal-kaċċa l-oħrajn kienu iktar jintużaw għalla safar. Il-klieb tal-kaċċa dak li huma daqsxejn iżgħar jkunu ishom bil-patches. So dan huwa kelb li hu adattat għall-klima tagħna, huwa kelb Malti. U kif naqbad ngħid, huwa ħasra li kelb bħal dan ma ntuħx l-importanza tiegħu. Huwa xi ħaġa tagħna, so huwa importanti ħafna. Parti mill-kultura tagħna. Eżatt. I mean, inġibu ħafna klieb minn barra, m'għandi xejn kontra l-klieb ta' barra. Imma jekk pereżempju tara ċertu klieb bħal pereżempju ħansemmi pereżempju husky, mhux għax għandi kontra l-husky għax veru kelb ħelu, ma dak kelb magħmul aktar għas-silġ, pereżempju. U tisma' ħafna nies jgħidulek il-husky kolli nħallih taħt AC fis-sajf għax ma sax noħorġu. Dan il-kelb mhux hekk, dana imdorri għall-ambjent tagħna. So tajjeb li aħna napprezzaw li dan il-kelb adattat għal Malta. Dejjem u dejjem. U il-kelb tal-fenek, kif jista' jiġib aktar rikonoxximent lil Malta u l-kultura li għandna wkoll? Rikonoxximent fl-ma sens. Iktar favur lejn Malta li tagħmel iktar sens forsi. Eżatt, ifhimni. Jekk taraħ bħala kelb u taraħ jiġri fix-xari tagħna, tinduna kemm hu kelb adattat għall-ambjent tagħna. Kif ħanaqbad ngħid, jekk inti tkun għaddejjin fuq xari u pereżempju ikun hemm xi ġebla, daħ taraħ jaqbad
U taqbes, literalment, għax hija magħmula għal ġiri. Jekk inti tkun miexi u jkun hemm pereżempju xi toqba fl-art ħatarax tarhom mhix ommu, u probabbli jkunu qabdu ir-rieħa ta' xi ħaġa. Meta tarhom fin-natura tagħna, tarhom at place, tarhom li qegħdin f'posthom. So naħseb li dan il-kelb jagħmel kif naqbad ngħid, għandna nkunu proud b'dan il-kelb aħna bil-preżenza tiegħu fil-pajjiż tagħna. Ħafna għandu jidher u jiftiem li għandu ħafna valuri speċjali wkoll bħala kelb. U imma ir-razza tal-kelb tal-fenek tista' tkun fil-periklu li tintemm. Iva. Għalhekk x'għandu jiġri sabiex tibqa' ħajja din ir-razza u mhux tispiċċa f'xejn? Infatti dik hija jisu l-inkwiet tagħna bħala grupp, aħna n-nies li għandna l-klib tal-fenek. Aħna li qegħdin nippruvaw nagħmlu bejnietna jekk pereżempju ġieli nintaqgħu biex nimmejtjaw kelb tal-fenek. Ovvjament da mhux se tagħmlu għal flus imma kemm jista' jkun nippruvaw għaddejja il-breed tagħhom. Kif naqbad ngħid, importanti li ma nibżawx minnu il-kelb tal-fenek, għaliex huwa veru kelb sabiħ u jmanz u jmur man-nies ukoll. Ma nafx irrispondejtx il-mistoqsija tiegħek. Ne, rispondejtni vera tajjeb. U naħseb hemm dik ċertu biża' minn nies Maltin lejn dal-kelb, din razza ta' kelb ukoll. U forsi x'passi konkreti jistgħu jittieħdu sabiex jiġi żgurat li r-razza tal-kelb tal-fenek tibqa' apprezzata għal dak li fil-ġenerazzjonijiet li fadal jiġu fil-futuru. Ara, ħaġa li għadni kemm għamilt riċentament issa jiena hija li għadni kemm irreġistrajt il-kelba tagħna Ari mal-Kennel Club. Jiena qed nieħu l-inizjattiva li ħanamilha xi testing ġenetika il-kelba tiegħi biex nara jiena il-ġenetika tagħha kemm tmur lura u kemm pura u mhix pura. Għalkemm huma dejjem daw kienu daw il-bdiewa li dejjem laqmuhom flimkien, qed tifhem. Tkellimt mal-Kennel Club u għaluli li reġistrazzjoni tal-klib tal-fenek hija b'xejn għal-klib tal-fenek għax jafu li ħafna bdiewa kultant ma jihdux daqshekk interess biex jirreġistrawhom bħal razzezz tal-klib oħra. Ġifieri jien għadni kemm irreġistrajta kombinazzjoni il-ġimgħa l-oħra u għalli din l-informazzjoni u qed ngħidha pubblikament ukoll hawnhekk biex min għandu kelb tal-fenek jista' jirreġistrah mal-Kennel Club. Iktar ma jkollna klib tal-fenek irreġistrati mal-Kennel Club, iktar jiġu rikonoxxuti bħala razza. Dejjem hu. Qed tifhem? Ġifieri dik pass ieħor li min għandu kelb tal-fenek jista' jagħmel. Ma tinvolvi xejn u b'xejn. Dik dejjem l-aħjar ħaġa dejjem. Eżatt. U naħseb biex nibdew nikkonkludu bil-mod, daw dir-razza ta' kelb li għandna vera għandna bżonn nieħdu ħsieba u nsibu modi iktar kif nożżuha fil-pajjiż tagħna stess. Mela dawk kienu l-mistoqsijiet kollha, nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna llum u grazzi tal-tweġibiet tiegħek ukoll. U nixtieq nirringrazzja lilkom it-telespettaturi tal-li segwejtu programm ieħor magħna ta' Malti Kulturali Flora u Fauna Edition. Sal darba li jmiss. Grazzi ħafna.